Il-Ministru Konrad Mizzi jiċħad li l-Malta tinsab fiż-żona l-ħamra. Dan minkejja li ċ-Ċentru tal-Avjazzjoni ħareġ b'rapport li jgħid li l-Linja Nazzjonali tal-Ajru ta' Malta reġgħet tinsab fiż-żona l-ħamra fis-sena finanzjarja 2019. Iffaċċjat mill-mistoqsijiet ta' Net News, Konrad Mizzi baqa' jiċħad dan ir-rapport. Jidher li l-Malta reġgħet qiegħda bid-dejn ġifieri qegħdin fiż-żona l-ħamra. Ġifieri inti qed kitteb dan ir-rapport? Nassigurak li l-audited accounts għadhom laqas huma finalizzati u laqas audited, però huwa ċar li l-Malta se terġa' tieni sena konsekuttiva tagħmel il-profit. Ġifieri qed tgiddeb dan ir-rapport li ħarġu ċ-Ċentru tal-Avjazzjoni. M'hemmx accounts, ġifieri m'hemmx jitgiddeb. Għalkemm meta tkellimna mal-Ministru huwa saħaq li Gvern Laburista dejjem żied il-ħaddiema fil-kumpanija Malta lura fl-2017 kien l-istess Konrad Mizzi li jgħeddet li jagħlaq l-Malta u jerġa' jiftaħha b'nies differenti. Għalkemm jidher biċ-ċar li sena biss wara li kien imħabbar is-suppost profitt tal-kumpanija li tant ftaħar bih il-Gvern u l-Ministru Konrad Mizzi, il-kumpanija reġgħet tinsab bid-dejn. Il-Ministru baqa' jsostni li dan mhux veru. Iċ-Ċentru tal-Avjazzjoni huwa deskritt bħala wieħed mill-aktar sorsi ta' fiduċja fl-industrija tal-avjazzjoni. Biċ-ċentru għandu reputazzjoni mingħajr paragun għall-indipendenza u l-integrità tiegħu. L-istess ċentru stqarr ukoll li sabiex il-kundizzjoni finanzjarja titjieb l-Malta trid twaqqaf l-espansjoni u żżid il-frekwenzi minflok ma tinvesti f'aktar destinazzjonijiet ġodda.